Investituri żgħar issa se jkunu jistgħu jirċievu self ta' ammonti sa mhux akbar minn 5 miljun euro minn fuq il-Borża ta' Malta. Ketkuti Kawki Advocates se jappoġġjaw din l-inizjattiva fejn numru ta' professjonisti se jkunu qegħdin jaħdmu mal-kumpanija prospekta. Lan ta' din il-kumpanija huwa li l-investituri jingħataw assistenza legali matul il-perjodu ta' self. Marija Ketkuti Kakija spjegat kif l-investituri Maltin se jkunu qed jiggwadanjaw minn din l-inizjattiva. Aħna nkunu parti mill-proċess fejn ngħinuhom joħolqu proċeduri u jżommu dawn il-proċeduri matul il-ħajja tagħhom fuq dan is-suq. Il-Ministru Edward Scicluna stqar li inizjattivi bħal dawn jawguraw tajjeb għal Malta minħabba li bħal f'pajjiżi Ewropej oħra ir-riskju ta' investituri żgħar wara dan is-self huwa kbir ħafna. Waħda mill-problemi finanzjarji Ewropej hija li r-riskju għall-investituri qiegħed jogħla tant li jekk imorru ħażin tkun diffiċli ħafna li jsibu saqajhom lura. Scicluna spjega li din hija kwistjoni oħra li trid tqum fi żmien il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Dawn id-diskussjonijiet għandhom jiżvolġu madwar il-punt li l-Unjoni tas-Suq Finanzjarju Ewropej għadu wieħed mifrud b'kull pajjiż ikollu l-borża finanzjarja tiegħu. Naħu kemm jista' jkun l-ostakoli, hemm ħafna direttivi ġodda li se jiġu taħt il-Presidenza ta' Malta li aħna rridu nsibu qbil magħhom bejniethom bejn il-pajjiżi kollha ħalli dawn id-direttivi jiġu fis-seħħ.